Fil-katekezi tagħna llum eżistija xtaqt li nifqu nirriflettu ftit dwar dik li hija l-qalba tal-fidi nisranija tagħna. X'jagħmel lilna nsara? U kelli nistaqsik ngħidlek imma x'jagħmlek nisrani? Kieku inti x'jitla fil-qalb tiegħek? Kun ngħidlek imma x'jagħmlek nisrani fil-verità? Xi twieġeb? U kelli ngħidlek aħna bħala nsara fis-soċjetà x'inhi l-missjoni tagħna? X'inhu dak li aħna rridu nagħmlu? Kieku inti twieġeb. Nixtieq nenfasizza li dawn huma żewġ mistoqsijiet ħafna importanti għalina llum. L-identità tan-nisrani u konsegwentament allura anke l-identità tal-Knisja u l-missjoni tan-nisrani allura il-missjoni tal-Knisja. Jekk dawn it-tnejn eżisti ma nafux nagħtu tweġiba lihom fi żminijiet li aħna qegħdin ngħixu fihom f'soċjetà li iktar ma jgħaddi żmien inqas hi nisranija, aħna bħala nsara faċilment jew nitħawdu jew niżvijaw jew nivvintaw identità nisranija li mhijiex dik li għandha tkun fi żminijietna. U għalhekk illum xtaqtilek li nirriflettu dawn iż-żewġ mistoqsijiet. X'jagħmilni nisrani? X'jagħmilni nisrani? Il-Kristjaneżmu eżisti l-ewwel ħaġa ħanidu x'mhuwiex. Il-Kristjaneżmu mhuwiex xi sett ta' regoli ta' kif inti tgħix ħajja tajba. Tista' ma tkunx nisrani u tgħix ħajja tajba. Tista' tkun Musulman u tgħix ħajja tajba. Tista' tkun Buddista u tgħix ħajja tajba. Tista' tkun ateu u tgħix ħajja tajba. Tista' qatt ma tersaq lejn il-Knisja u tgħix ħajja tajba, moralment tajba, fis-sens illi ma tagħmilx sara l-ħadd ieħor, tħobb il-proxmu, tibża l-ambjent, fejn daw il-valuri kollha li hawn nies li ma jmorrux il-Knisja, li ma jemmnux falla, u daw jgħixuhom tajjeb u jgħixuhom ta' vera. Il-Kristjaneżmu mhuwiex sett ta' liġijiet morali biex ngħixu ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Il-Kristjaneżmu laqqas ma huwa biex ngħidu hekk xi triq fil-ħajja, xi mod kif ngħix, xi esperjenza biex jiena inħin kollu inħossni aħjar. Biex jiena inħossni tajjeb, biex jien ma naqtax qalbi, biex jiena inħin kollu nagħmel il-kuraġġ fil-ħajja tiegħi. Allura jkun jaqbel li nemmen f'xi ħaġa f'xi ħadd ħalli jiena nħossni tajjeb. Qasmu hekk. Mhuwiex għal good feeling. Li tkun nisrani mhuwiex għal good feeling. Mhuwiex eżisti. Il-Kristjaneżmu laqqas huwa xi klabb. Xi jaqda organizzazzjoni ngħidula Knisja li allura għandha regoli tagħha biex tidħol fiha, jekk tibqa' ma' regoli tibqa' jekk ma ġewbokx oħroġ minn dan il-klabb u sib klabb ieħor. Laqqas mhu hekk il-Kristjaneżmu. Profondament allura x'inhuwa eżistijej l-identità tan-nisrani, il-Knisja, Kristjaneżmu llum. Irridu nitilqu eżistijej mill-persuna għażiża adorabbli ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-punt ta' referenza ewlieni, il-qalba tal-fidi tagħna aħna mhijiex xi sett affarijiet li rridu nemmnu huwa persuna Ġesu. Bħala nsara kollox idur madwar il-persuna ta' Kristu. Li hu l-imħabba tal-missier għalina. Aħna f'Ġesu msalla per xuxtat, Alla l-missier urina dill-imħabba kbira lejna illi huwa hu li biex jurina kemm iħobbna. Tabba ħafuqu il-pis, il-konsegwenzi tad-dnub kollu tagħna biex lilna tina l-qawwa li jeħlisna min nazba tal-ħażen illi x-xitan daħħalna fiha. U aħna eżistijej bħala nsara dak li għamilna nsara li aħna inwieġbu għall-imħabba tal-missier li jurina f'Ġesu Kristu. Il-Kristjaneżmu profondament huwa tweġiba
għall-imħabba tal-missier kif urijinna f'Ġesu Kristu ta' Nazaret. Dak hu l-Kristjaneżmu. Xi ħadd li qed iwieġeb għall-imħabba ta' Alla l-missier li ġiet murija lilna f'Ġesu. Jekk mhuwiex hekk, maħniex insara. Jekk mhix kwistjoni ta' tweġiba lejn l-imħabba ta' Alla, għadna maħniex insara, nistgħu mmorru l-qudies kemm irridu, nistgħu nitolbu fil-qudus filgħaxija, nistgħu ngħinu fil-Knisja, nistgħu nkunu saċerdoti, nistgħu norganizzaw lilna nfusna biex ma nagħmlux kemm nagħmlu ġid, ma jiswa xejn f'dan id-dawl qed ngħid. Dak li għamilna l-insara huwa kemm qegħdin inwieġbu għall-imħabba ta' Alla lejna kif ġiet murija lilna fil-persuna żgħiża ta' Ġesu Kristu, it-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa. Dak li għamilna speċifikament insara. Kristu ħabna u taħajtu għalina. Kristu ħabna meta konna aħna midinbin. Għallek ħabb id-dinja li tal-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintelifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Dan huma vrus minn San Pawl, minn San Ġwan li juruna dil-verità. Aħna għarafna l-imħabba ta' lina u hemm minnija. Ittra ta' San Ġwan. Dan l-qalba tal-fidi nisranija eżisti. Li nemnu f'din l-imħabba kbira li Alla għandu għalina, nemnuha u nwieġbu għaliha. Jekk aħna nemnuha, narfuha però maħniex inwieġbu għaliha, allura inkunu bħal nies li nafu ħafna dwar xi ħadd, però m'għandniex relazzjoni miegħu. Li nwieġbu għall-imħabba ta' Alla xi tfisser it-tieni ħaġa. Mela jekk dak li għamilna nsara huwa li nwieġbu għall-imħabba ta' Alla lejna, xi tfisser twieġeb għall-imħabba ta' Alla lejna? Li nwieġbu għall-imħabba ta' Alla lejna hija l-ubbidjenza tal-fidi. Biex nuża l-espressjoni li San Pawl fir-Rumani fil-bidu tal-ittra tiegħu u fl-eluq tal-ittra tiegħu, kapitlu 1 u kapitlu 16. L-ubbidjenza tal-fidi. Min għaraf l-imħabba ta' Alla, it-tweġiba kif aħna nħobbu l-Alla hija billi nobdu, hija ubbidjenza li toħroġ frott l-imħabba. Hija tip ta' ubbidjenza li l-ġenituri tant jixtiequ minnu liedhom. F'kliem ieħor il-ġenituri tfal jgħidulhom isma' ma jgħidulhomx hekk, imma jekk tħobbni obdini. Jekk titturini li tħobbni isma' milli ngħidlek jiena, għax li qed ngħidlek huwa l-ġid tiegħek. Mela t-tweġiba tal-luliet lejn il-ġenituri fl-imħabba tagħhom hija l-ubidjenza lejn il-ġenituri. U aħna eżistijej Ġesu daqlilna wkoll. F'San Ġwan min ħobbni ħares kemti. Kif aħna nuru l-imħabba tagħna lejn Alla? Billi nobdu l-kelma tiegħu. Ħanamlu ċar eżistijej. Min ma jobdix il-kelma tal-Alla ma jħobbx l-Alla. U ma noqodux ningannaw lil nfusna. Jina nħoss eżistijej ħadd ma jħu għalih illi f'pajjiżna f'Malta il-Kristjaneżmu qegħdin nagħtu xi drabi b'ċerti idejat, b'ċertu lingwaġġ li nużaw, b'ċertu messaġġi illi ngħaddu, illi qed nibnu tip ta' Kristjaneżmu illi hu tal-plastisil. Għandu rubber band kbir inġebdu biex kollox joqgħod fih taħt l-iskuża tal-imħabba. Dispjaċir ngħid mhijiex imħabba, meta mhijiex ubidjenza lejn il-kelma tal-Alla. Meta aħna eżistijej bl-iskuża li għax Ġesu jħobbna, li għax Alla jħobbna, li għax Alla jaċċettana kif aħna, b'daw l-argumenti kollha, u m'hemmx l-ubidjenza lejn il-kelma tal-Alla, qegħdin nagħmlu l-Ġesu tal-plastisil u tal-ġuġu u mhux kif fil-verità hu. Ġesu huwa mħabba u ħniena u kompassjoni infinita lejna l-bnedmin. Iva, jaċċettana il-koll kemm aħna kif aħna biex ma nibqgħux kif aħna. Alla jħobbok kif int biex ma tibqax kif int. Alla jħobbok kif int biex ma tibqax kif int. Ġesu jħobbok kif int biex ma tibqax kif int. Mhux biex tibqa' kif int. Għaliex jekk aħna verament narfu l-imħabba ta' Ġesu lejna, kif jista' jkun iridu nibqgħu kif inkunu? U nibqgħu nirraġunaw kif konna nirraġunaw qabel.
Min jaraf l-imħabba tal-Alla iwieġeb għall-imħabba tal-Alla billi jobdi. Jobdi l-kelma tal-Alla. U nenfasizza mhix ubidjenza ta' xi skjav il-sir dittatur, le, hija l-ubidjenza tal-imħabba min iħobb jixtieq jaqta' x-xewqat tal-maħbub tiegħu. Min iħobb jaqta' x-xewqat tal-maħbuba tiegħu. Dik l-ubidjenza. Bħal ġuvni u tfajla xoħobbu xulxin, jagħmel dak li toġob it-tfajla tiegħu, jagħmel dak li joġob il-ġuvni tiegħu, jaqtalu x-xewqat tiegħu. Din l-ubidjenza tal-fidi, naqtaw ix-xewqat tal-Alla lina, għax nifhmu kemm ħobbna. Mela ma noqogħdux ninqdew nsemmu l-Ġesu u nsemmu l-imħabba tiegħu biex fiha ndaħlu kollox, it-tweġiba l-imħabba ta' Ġesu vera li aħna naqtaw li xewqtu, li aħna nobdu l-kelma li tagħna, li aħna nobdu it-talim tiegħu. Għaliex huwa triq il-verità u l-ħajja. Mela dak li għamilna eżisti jinsara li narfu l-imħabba tal-Alla u nwiġbu għaliha bl-ubidjenza tal-fidi. Mhux bil-ħass, mhux bl-emozzjonijiet, mhux kif iffettlinna moħħna, mhux billi nibnu Kristjaneżmu ta' kif iridu aħna. U hawnhekk issa fejn tidħol it-tajjeb u l-ħażin. Ma nibdowx il-Kristjaneżmu ma jibdiex bil-moraliżmu, ġifieri x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Jibda bl-imħabba tal-Alla lejna, inwieġbu għal din l-imħabba bl-ubidjenza tal-fidi. Imbagħad it-tielet ħaġa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u mhux bil-qawwa tagħna. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u mhux bil-qawwa tagħna. Nistgħu ngħixu ħajja tajba, ħajja moralment tajba. Nafu dak li hu tajjeb, nafu dak li hu ħażin. Però mhux bil-qawwa tagħna għaliex jiena ninnota tiegħi qed ikollna tip ta' Kristjaneżmu fil-Knisja f'Malta. Mhux biss imma f'Malta għax nitkellem Malta bħalissa. Ġifieri il-mentalità ta' ċerti insara illi isna qegħdin ngħixu il-fidi nisranija mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu. U allura dak li nistgħu nifhmu aħna naċċettawh mill-Vanġelu u dak li ma nistgħux nifhmu ma naċċettawx. Dak li qablinna naċċettawh u dak li ma qablinniex ma naċċettawx. Dak li joġobna naċċettawh u nsibbu faċli naċċettawh, dak li wiebes u diffiċli biex innisluh ma naċċettawx. Għaliex nibqgħu fuq il-qawwa tagħna. Il-Kristjaneżmu mhuwiex il-qawwa tagħna. Li nkunu disċipli veri ta' Ġesu tfisser li aħna rridu nistrieħu kompletament fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħna ma nistgħux nifqu biss fuq il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Kristu. Aħna rridu nagħmlu l-mixja sħiħa sa' Pentekoste. Ġesu bata mietu qamm il-mewt biex jagħtina l-Ispirtu Santu. San Ġwan kapitlu 7 jagħmilha ċara. Illi l-Ispirtu kien għadu ma natax għax Kristu kien għadu ma ġiex glorifikat. Mela il-milja biex ngħidu hekk tal-għajt jiġi f'Pentekoste. Ir-raġuni għaliex Ġesu miet bata u qamm il-mewt u biex lilu u lilek jista' issa jagħtina d-don tal-Ispirtu tiegħu ħalli daħħalna f'din l-imħabba vera. Mhux bil-qawwa tagħna, imma bil-qawwa tiegħu. Meta nirraġunaw tip ta' Kristjaneżmu, meta nkollu nitkellmu għax aħna dajfin, għax aħna m'aħniex kapaċi, isna qegħdin neliminaw kompletament il-qawwa tal-Ispirtu Santu, noqogħdu attenti. Għax naqgħu fereżiji. Naqgħu nerġu fil-pelaġjanizmu li kien hemm f'ċerti oqsma fil-bidu tal-Knisja. Ereżija li Santu Wistin iġġielida ħafna fejn kollox jiddependi mill-forza u mill-qawwa umana u mhux mill-grazza tal-Alla. Aħna inħoss li għandna bżonn din il-konverżjoni ta' mentalità li qed tidħol fl-imkuħ ta' diversi. Isna qegħdin ngħixu u nqaqsu mill-Vanġelu għax irridu ngħixuh bil-qawwa tagħna u mhux bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Imma dan kollu jfisser li aħna rridu nikkonvertu. Irridu nitbidlu. Xi drabi jista' jkun eżistiju, aħna ma rridux nitbidlu, aħna flok nitbidlu aħna l-Vanġelu, irridu nibdlu l-Vanġelu għalina. Flok nimbidlu aħna biex inwieġbu għall-imħabba tal-Alla, irridu nawġu kif nifhmu aħna l-imħabba tal-Alla biex aħna nibqgħu kif aħna. U din eżistija serja. Jina eżistija waħda mill-affarijiet li forsi għandna bżonn inxandru fi żminijietna bħala evanġelizzaturi. L-ewwel qabel kollox aħna s-saċerdoti. Hija sejħa ta' konverżjoni, sejħa ta' bidla. Isma' li inti tix tkun disċiplu ta' Ġesu jfisser li inti titbiddel. Ma tistax tibqa' tirraġuna kif tirraġuna d-dinja ta' barra.
Ma tistax tibqa' tiraġuna kif jaħsibha il-popolin, kif taħsibha l-maġġoranza. Jekk int disċiplu ta' Ġesu vera, inti tikkonverti. Tikkonverti, mhux għax bil-fors, għax int ma jistax ikun taraf l-imħabba tal-Alla u ma tweġibx għaliha. L-imħabba twaslek biex tikkonverti. L-imħabba twaslek biex titbiddel. Meta tifhem kemm Ġesu jħobbna, allura naslu biex nitbidlu. Nitolbuh mulej ħenna lija bdinni, konvertini, wellidni mill-ġdid fil-ħajja tiegħi. Jiena ngħidha kif naħsibha eżisti onestament, jiena naħseb li ħafna minna anke fil-Knisja għadna ma minniex l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla. Għadha biss diskors. U allura għadu kollox peace, għadu kollox toqol. Għadu mhuwiex li qal Ġesu l-madma tiegħi u t-toqol tiegħi ħafif, le. Għadu madma tmor u toqol ibes. Għax m'hemmx l-esperjenza ta' Ġesu. Nitqatlu niġġieldu dwar il-valuri, irridu valuri, però aħna eżistien noqogħdu attenti għax aħna ma' il-Kristjaneżmu, il-fidi tagħna mhix ġlieda għall-valuri. Hija relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu li l-valuri joħorġu minnha mbagħad. Imma mhux il-valuri fihom infushom, anke ma jemmix jista' jkollu valuri. Aħna maħniex insara biex ikollna valuri. Aħna nsara xiltqajna ma' Ġesu għax qed inwieġbu għall-imħabba tiegħu u mbagħad ovvjament mir-relazzjoni tagħna ma' Kristu joħorġu l-valuri kollha tiegħu li jagħtina. Però il-valuri mingħajr Kristu għalina ma jagħmlu sens fejn nisranija. Eżisti. Għandna bżonn nikkontemplaw, għandna bżonn tiġi mxandra lilna l-verità mill-ġdid li Alla lilna jħobbna. Imma bis-serjetà li nemmnu fl-imħabba tiegħu vera, l-imħabba tiegħu li tmiss id-dnub tiegħek, mhux idea ta' mħabba li lilek tħallik fid-dnub tiegħek. Imħabba li tmiss id-dnub tiegħek fil-profond, fil-verità. L-imħabba talla li titmiss is-supervja tiegħek. L-imħabba talla li titmiss lejra tiegħek. L-imħabba talla li titmiss l-adulterju li jint qed tgħix fih. Meta qed tgħix ma' min mhux martek, ma' min mhux żewġek, meta inti ħadd ir-raġel ta' ħadd ieħor, ħadd il-mara ta' ħadd ieħor, meta int kissirt familja ta' ħadd ieħor, meta inti sraqt il-paternità u l-maternità ta' li toħrajn. Nistgħux eżisti. L-imħabba talla tiġi tmissna fid-dnub tagħna u dak li hu dnub huwa dnub. Ma nistgħux nużaw kliem ieħor. Ma nistgħux ngħidu dak li mhux qal Ġesu. Dak li huwa dnub maħbub inti. U dnub ma tiddeċidihx int u jien. Id-dnub ma niddeċiduhx jiena u int. Hija fir-relazzjoni tagħna ta' mħabba mal-Alla li narfu fil-verità x'inhu dnub. Mingħajr relazzjoni ma' Ġesu Kristu, id-dnub ma nistgħux narfuh. U allura nistgħu noqogħdu nargumentaw kemm iridu ħaġa ġnub jew le. Mingħajr relazzjoni ma' Ġesu, relazzjoni ta' mħabba miegħu, id-dnub ma nistgħux narfuh. U allura llum irridu eżistijej, noqogħdu attenti aħna bħala nsara li ma niddakrux mid-dinja li ma temminx li qed tibdel anke l-kliem biex tneħħi s-sens ta' dnub, ovvjament għax neħħit is-sens ta' Alla. Fejna aħna l-abort ngħidulu llum bl-Ingliż saru jgħidulu termination of pregnancy, li twaqqaf it-tqala biex inneħħu l-idea li l-abort huwa dnub. L-adulterju ngħidulu partner, no? Nibżaw kelma daqsxejn iktar sabiħa, sugary, li naċċettawha, partner. Adulterju l-kelma hi. Ġifieri mhux noqogħdu naħbu l-kliem biex naħbu l-fatti. L-eutanasja li jaqtil, qed ngħidula mewta b'dinjità. Nibdlu l-kliem biex intaffu il-kuxjenza tagħna mill-forza li hemm u noqogħdu attenti li aħna l-insara ma nużawx dan il-kliem. Ma nużawx dan il-kliem. Għax nkunu aħna stess li qegħdin nħassru il-kuxjenza tagħna. Nkunu aħna li qegħdin nitradixxu din l-imħabba tal-Alla lejna. U allura eżistijej, hekk għandna bżonn profondament, jekk iridu verament li ngħixu fl-imħabba tal-Alla mhijiex tal-ġuġu. Ġesu l-ewwel kundizzjoni li għalinna iridu nwieġbu għas-sejħa tal-imħabba tiegħu hija erfa' salibek, iġħad lilek innifsek. Iġħad li għejt le għal dak li trid int u iva għal dak li rid il-mulej.
terfa' s-salib jiġifieri idħol fir-rieda tal-missier. Dak hu s-salib. Is-salib mhux it-tbatija li aħna jkollna. Is-salib huwa li nitlu fir-rieda tal-Alla, li nagħmlu rieda tal-Alla. Xi drabi rieda tal-Alla lilna twassalna fit-tbatija iva. Li timxi wara Ġesu xi drabi int tasal fit-tbatija. Ħajwarbuk, ħajridikolawk, ħajwaqqgħu kaċċajt, se jgħidulek li int antikwat, jgħidulek għandek bżonn taġġorna, jgħidulek li inti m'intix tifhem iż-żminijiet tagħna, s-soċjetà tagħna, huwa kollu gideb. Ta' min ma jemminx. Ta' min ma jemminx. Ma jemminx. Mhux qed ngħid dam ġudizzju b'kundanna fuq ħadd, imma qed ngħid il-verità kif inhi. Huwa kliem ta' min ma jemminx, kliem vojt mill-fidi. Issa, ċertament, din hija aħna kif naraw il-verità fid-dawl ta' Kristu. Min ma jemminx, mhux se jirraġuna hekk, min ma jemminx anke jisma' li nitkellem dan il-mod jgħidilek inti tittimponi fader, inti tiddeċidi għall-oħrajn, inti x'tittindaħal ħadd uħor x'jagħmel f'ħajtu. Jgħidu kemm iridu dan id-diskors tiegħi, aħna nxandru l-Ġesu Kristu. U mhux pika kontra xi ħadd, mhux b'kundanna kontra xi ħadd, mhux bisfida kontra xi ħadd. Kif jista' jkun aħna li jarafna l-imħabba tal-Alla nżommu għalina ma nxandrux l-oħrajn. Ma naqsmuhiex. U xi drabi eżistijej, il-Vanġelu mhuwiex biss ħniena li tfisser il-mulej jaħfirli, imma l-ħniena tal-Alla tibda billi l-mulej jurini, jinżel fid-dnub tiegħi u jurin id-dnub tiegħi. Ma nagħmlux Ġesu ta' plastisin. Irriduh kif irriduh aħna. Alla huwa mħabba, imma Alla huwa wkoll verità. U ma nistgħux niddivorzjaw l-imħabba mill-verità. Jekk dawn it-tnejn mhumiex fl-esperjenza vera tagħna ta' Ġesu, il-verità u imħabba, hemm xi ħaġa profondament ħażina u żbaljata fl-esperjenza tagħna tal-Alla. X'aktarx mhijiex esperjenza tal-Alla. Mhijiex. Għax Alla waħġa waħda. Min jintaqa' ma' Alla jintaqa' mal-verità fil-ħajja tiegħu. Min jintaqa' ma' Alla jintaqa' mal-imħabba. Min jintaqa' ma' Alla jintaqa' mal-ħniena. Jintaqa' ma' Alla jintaqa' mal-ġustizzja vera. Dawn ma nistgħux nifirduhom falla l-imbierek. Il-bqija nerġa' ngħid qed nagħmlu karikatura ta' Ġesu Kristu fi żminijietna biex fih joqgħod kollox. Ovvjament eżisti li aħna ngħixu ta' nsara fis-soċjetà tagħna llum b'dan il-mod radikali mhux faċli. Għaliex aħna ngħixu f'soċjetà li ma temminx f'Alla. Ma temminx Ġesu Kristu. Jew tgħid li temmen f'Ġesu Kristu ma mqasqas taħt ħafna kundizzjonijiet. Tgħid li temmen f'Ġesu Kristu ma tobdix il-kelma tiegħu. Għandna daw iċ-ċirkustanzi eżistijej fuq diversi modi, anka fil-pajjiż tagħna, anka fuq il-liġijiet li għaddejna u liġijiet li qegħdin ngħaddu. Il-liġijiet li jmissu natura ta' żwieġ pereżempju. Iż-żwieġ kif iridu Alla, ġifieri bejn raġel wieħed bejn mara waħda u żwieġ li jibqa' dejjem, aħna f'pajjiżna iż-żwieġ kif iridu Alla fil-liġijiet tagħna ma rridux aktar, b'dinnieh. U rridu ngħidu li mhuwiex skont il-qalb tal-Alla, u rridu ngħidu li din mhijiex imħabba lejn Alla. Mhijiex, assolutament mhijiex. Għax Ġesu qal minħobbni ħares kemmti. Dik hija s-sitwazzjoni tagħna illum il-ġurnata sistej. Aħna rridu nibqgħu nxandru dill-imħabba ta' Alla anka lejn din is-soċjetà tagħna. Anka lejn din il-mentalità. Għaliex kollox irid idur lejn l-imħabba ta' Alla. L-Knisja m'għandha l-ebda proġett u pjan biex timboni t-talim tagħha fuq is-soċjetà. Għodu attenti, l-Knisja m'għandha l-ebda hidden agenda, se Knisja għandha missjoni li tittaqdi s-soċjetà tagħna, anke kif is-soċjetà ma tix tisma', imma li għandha l-missjoni biex fedeltà lejn Alla tibqa' turi l-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem. U nerġa' ngħid l-imħabba ta' Alla mhijiex ġuġu. L-imħabba ta' Alla hija ħniena qudiem il-miżerja tagħna, però hija verità. Hija verità li l-mulej irid jurina. U allura aħna qudiem dan kollu jeżisti jridu ikollna l-ferħ ta' Ġesu. Aħna anke jekk il-talim ta' Ġesu jiġi mwarrab, jekk il-Kristu jiġħduh, jekk il-Knisja tiġi mwarbek, aħna bħala nsara kunu persegwitati, aħna għandna l-qawwa tal-Ispirtu Santu ġewwa fina biex nibqgħu nħobbu, biex nibqgħu ngħadru, biex nibqgħu naħfru, biex nibqgħu naqdu, biex ma noħduha kontra ħadd imma nkunu għaddejja ta' kulħadd kif kien sidna Ġesu Kristu. Però l-importanti jeżisti li nifhmu aħna x'għamilna insara veri. Veri. Li nemnu fl-imħabba tal-Alla lejna, li nwieġbu b'din l-imħabba bl-ubbidjenza tal-fidi, l-ubbidjenza li kelma tiegħu, u
li ngħixu lan kollu bil-qawwa u l-forza tal-Ispirtu Santu biex hekk inkunu nistgħu verament inkunu iġbija tal-imħabba tal-Alla fuq din l-art.